Ir-rapport dwar it-telfa fl-elezzjoni ġenerali ta' Marzu li għadda jgħid li l-Partit Nazzjonalista ma kellux ħafna kandidaturi ta' statura għolja u magħrufa. Ħafna qalu li l-lista tal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista ma kienx b'saħħitha biżżejjed u għalhekk l-elettorat beda jħoss li l-Partit Laburista joffri għażla aħjar. Quddiem din il-konklużjoni tmexxija tal-Partit Nazzjonalista bdiet għaddejja b'tentattiv biex l-istorja ma tirrepetix ruħha u għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'Mejju li ġej ikollu l-aħjar kandidati possibbli. Dan bilan li r-riżultat ma jagħtix messaġġ ieħor wara dak ta' Marzu li għadda il-Partit Nazzjonalista għadu qed jitlef l-appoġġ tan-nies minkejja li biddel il-kap tiegħu u minflok Lorenz Gonzi illum hemm Simon Busuttil. One News jista' jiżvela li l-Kap Nazzjonalista u s-Segretarju Ġenerali Chris Said ilhom għall-aħħar ġimgħat jippruvaw jaqdu grupp ta' kandidati li fajnejn l-elettorat jistgħu jkunu attrajenti bil-potenzjal u l-personalità tagħhom. Iżda minkejja li Busuttil u Said partikolarment fl-aħħar jiem avviċinaw personalment numru ta' nies magħrufa u tkellmu magħhom fit-tul dan l-eżerċizzju ftit li xejn kellu suċċess. Il-Partit Nazzjonalista qed isib diffikultà kbira biex jikkonvinċi persuni ta' statura li jikkontestaw f'ismu l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. U sal-lum il-grupp ta' kandidati li huma deċiżi li joħorġu għall-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej huwa meqjus bħala dgħajjef. Fost il-kandidati li l-Partit Nazzjonalista rnexxielu jikkonvinċi qed jissemmew Therese Komodini Kakija li diġà ħarġet mal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet kif ukoll Kevin Plumpton, Jonathan Shaw u Kevin Kutajjer. Sorsi jgħidu li l-Partit Nazzjonalista mhux ser iħabbar il-lista ta' kandidati fi grupp wieħed bit-tama li jirbaħ ftit ta' żmien u jipprova jikkonvinċi nies magħrufa biex jikkontestaw f'ismu. Din is-sitwazzjoni qed twassal għal rabja interna fosthom fil-Gżira Awċija għaliex uħud mill-kandidati se jiġu mħabbra fil-jiem li ġejjin, f'waqt li oħrajn iridu jistennew numru ta' ġimgħat oħra biex imbagħad jagħmlu parti mit-tieni jew it-tielet grupp li jitħabbar. One News huwa informat li fost il-kandidati li se jitħabbru fl-aktar stadju avvanzat qabel elezzjonijiet ta' Mejju hemm l-eks Ministru George Pulicino u l-Kummissarju Ewropew Tonio Borg.